3 deputati tal-Gvern irresqu mozzjoni privata fil-Parlament biex tinżel għal 16-il sena l-età tal-kunsens mediku. It-tabib Godfrey Farrugia li huwa l-wib tal-grupp parlamentari u d-deputati Deo De Battista u Anthony Agius De Celis ippreżentaw il-mozzjoni lill-iskrivan tal-Kamra biex issa tkun diskussa fil-Parlament. Kien waqt One News Breakfast ta' 3 filgħodu li Farrugia żvela l-ħsieb wara din il-mozzjoni. Li nagħtu kunsens li żgħażagħ li għandhom 16 u 17 li jmorru għand it-tabib tal-għażla tagħhom u biex bekk affarijiet li għandhom x'jaqsmu mal-well-being tagħhom ma' saħħithom ikunu jistgħu minn rajhom ifittxuhom mingħajr ma jkollhom l-awtorizzazzjoni biex ngħidlek tal-ġenituri. It-tabib Farrugia qal li din hija bidla mixtieqa wkoll mill-professjonisti li mhux darba u tnejn ikollhom qudiemhom pazjenti ta' din l-età. F'riċerka li saret hawn Malta stess, sew studji totalment differenti. Waħda konċentrata fuq iż-żgħażagħ u l-oħra konċentrata fuq it-tobba. Dan uraw li hemm persentaġġ qawwi ta' kemm tobba li jixtiequha u anke kemm żgħażagħ jixtiequ li jkollhom dawn l-empowerment li jħarsu saħħithom. It-tabib Farrugia enfasizza kif bħalissa diġà jeżistu ċerti eċċezzjonijiet u issa din għandha ssir ir-regola. Fil-kura ta' saħħa sesswali u qed nirreferi għal GU Clinic. Illum il-ġurnata mill-aspett ta' saħħa pubblika, il-Gvern, jekk 16 jew 17 sena imur il-GU Clinic ta' Mater Dei, jaraħ mingħajr kunsens tal-ġenituri. Jiġifieri mhux biss teżisti fil-prattika mill-aspett ta' tabib tal-familja, pereżempju fil-privat bħali, imma anke mis-saħħa pubblika nnifisha. Barra minn hekk stqar li jeżistu wkoll liġijiet f'pajjiżna li jirrikonoxxu l-kapaċità li żagħżugħ ta' din l-età janalizza r-riski u jieħu deċiżjoni f'ħajtu bħala dwar is-saħħa mentali u anke dwar id-donazzjoni tal-organi.